Sakemm waslu tal-Protezzjoni Ċivili ħadd ma kien jaf jekk Jean Paul Sofia kienx taħt it-tifrik jew le u kellhom ikunu l-filmati ta' CCTV li indikaw li hu kien hemm fil-ħin li fih krollat il-binja. Fil-fatt l-uffiċjali tas-CPD ikkonfermaw li żagħżugħ inqabad taħt it-tifrik wara li raw il-filmati miġbuda mill-kameras tas-sigurtà. Hekk kif kompliet il-kumpilazzjoni fil-qorti brabta ma' dan il-każ traġiku, ħaddiem tas-salvataġġ spjega kif il-mowbile ta' Jean Paul Sofia daq meta ċempel in-numru wara li lemaħ il-katavru tal-vittma li parzjalment kien mitfun taħt it-tifrik tal-fabrika f'Kordin illi waqgħet f'Diċembru illi għadda. L-uffiċjal tal-Protezzjoni Ċivili tkellem dwar ix-xena li ra quddiem dakinhar meta ġera lejn din iż-żona partikolari fil-qasam industrijali ta' Kordin fejn kien fost l-ewwel illi wasal hemm mid-dar tiegħu. Kienet ċena li ma tiltaqax magħha kuljum għal David Kassar meta xied fil-kumpilazzjoni tal-provi kontra l-iżviluppaturi Matthew Schembri u Kurt Bohaġar, il-perit tal-proġett Adriana Zammit u l-kuntratturi Milomar u Diana Jovikovic. Kassar u t-tim tiegħu kienu rnexxilhom jaqalgħu lil wieħed mill-ħaddiema li kien maqbud fit-tifrik. Ix-xhud spjega li saqajn ir-raġel kienu maqbuda fil-konkos fost il-ħafna virek tal-ħadit li kienu mdawrin miegħu u għalkemm kien għadu f'sensieħ il-vittma kellu ġieħ kbir u kien kemm xejn aggressiv. L-uffiċjali tas-salvataġġ ikkalmawh, irnexxielhom jiġbduh il-barra u poġġuh fuq stretcher. Dak il-ħin ix-xhud kien għadu ma kienx jaf kemm kollox kellhom jiġu salvati nies u wara li ġew salvati 3 persuni oħra, il-ħaddiema tas-CPD komplew ineħħu t-terrapien kemm manwalment kif ukoll bl-għajnuna ta' makkinarju fejn użaw tamir biex jillokalizzaw il-persuna nieqsa identifikata bħala Jean Paul Sofia. Il-każ se jkompli jinstema' fil-ġimgħat li ġejjin.